Il-Gvern kompla jinsisti li l-Union għall-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN tpoġġi madwar mejda l-konċiljazzjoni wara li l-Gvern stess offra żidiet sinifikanti fi ftehim kollettiv ġdid li mistennijat lill-infermiera l-aħjar kundizzjonijiet li qatt kellhom. Fis-stqarrija l-Ministeru għas-Saħħa u l-Ministeru għall-Anzjanità Attiva spjegaw li wara 13 il-laqgħa li saru li matulhom il-Gvern ressaq diversi kontroproposti konkreti biex itejjeb mod b'saħħtu bla preċedent il-kundizzjonijiet tax-xogħol u dħul tal-infermiera. Issa għandu jidħol fis-seħħ l-istadju ta' konċiljazzjoni jekk kif maqbul bejn il-partijiet fil-ftehim applikabbli. Il-Gvern qal li dan għandu jsir anke fid-dawl ta' azzjonijiet industrijali mhux ġustifikati akkumpanjati minn stqarrijiet li m'għandhomx mis-sewwa u li ma jirriflettux dak offrut madwar il-mejda tan-negozjati min-naħa tal-Gvern. Il-Gvern qal li dan huwa mument li jitlob li tkun imwaqfa t-tilwima industrijali u l-azzjonijiet marbuta magħha biex il-pazjenti nataw kull kura li tistħoq ilhom. Intqal li l-Gvern sieħu l-passi kollha biex jiggarantixxi dan, partikolarment fid-dawl tal-fatt li qed joffri lill-infermiera proposti b'saħħithom u għalhekk ma teżisti ebda bażi leġittima tkomplija tal-azzjonijiet ordnati minn Pawlu Paċ li fil-ħarġa tal-erba' tal-Malta Today irrifjuta it-talba l-konċiljazzjoni. Fis-qarrija konġunta żewġ ministeri saħħu li din id-darba l-MUMN għandha tażel it-triq ta' responsabilità u tattenti għal dan il-proċess ta' konċiljazzjoni. Il-Ministeri tas-Saħħa u tal-Anzjanità Attiva saħħu li dan il-proċess irid jitmexxa f'ambjent seren u li ma jkunx ta' ħsara la fuq il-pazjent u lanqas fil-konfront ta' ħaddiema oħra fis-servizz tas-saħħa. Il-Gvern irrimarka li din il-ħsara u dbatija lil min jeħtieġ kura mhux se jkunu tollerati u azzjonijiet industrijali li ma jaqgħux fil-parametri tal-liġi għandhom il-konsegwenzi, tant li l-azzjonijiet tal-MUMN qegħdin saħansitra jgħeddu dak li nkiseb mal-mejda tan-negozjati sa issa. Il-Gvern iċċara li għal kuntrarju tal-impressjoni kompletament żbaljata li pruvat tagħti l-MUMN fl-aħħar ġimgħat, il-Gvern ressaq diversi proposti u tul in-negozjati dawn il-proposti kienu msaħħa fil-waqt li baqgħu jsiru b'mod responsabbli u sostenibbli. Bi proposti b'saħħithom li l-MUMN baqgħet tirrifjuta li tikkunsidra kapriċċjożament, l-MUMN qed tipperikola l-interessi tal-membri tagħha stess u għalhekk il-pass li jmiss għandu jkun dak ta' konċiljazzjoni, temmew jirrimarkaw il-Ministeri għas-Saħħa u għall-Anzjanità Attiva.